Iżi semmija ta' RTK 103 nilqawkom għal program ieħor ta' Għawdex jitkellem. Nilqawkom l-ewwel ħaġa sena l-ġdida, sena dan huwa l-ewwel programm ta' din is-sena ta' Għawdex jitkellem, fejn illum se nkunu qegħdin nitkellmu forsi suġġett ftit differenti mis-soltu, se nkunu qegħdin nitkellmu propjament dwar il-futbol. Forsi ħafna minna għamlu xi riżoluzzjoni għal din is-sena u forsi jkun hawn min ikun forsi anke tfal ikun jridu jibdew jitħarku ftit u jkunu jridu jagħmlu xi sports ġdid. U anke l-futbol ċertament huwa wieħed mill-aktar sports li segwuh l-awċin u anke l-Maltin. Eżattament u minn naħa tiegħi wkoll, jiġifieri nawgura sena mill-isbaħ l-issemmija kollha li qegħdin jisimgħuna nittamaw illi kellhom miliet ħieni. Kif verament jixraq il-lum u kif qatt tajjeb inti Owen. Il-programm tal-lum nistgħu ngħidu hekk huwa verament wieħed partikolari nistgħu ngħidu hekk. Żgur Owen min jaf kemm hawn anke fost is-semmija li qed jisimgħuna persuni li għandhom għalbhom l-isport b'mod partikolari il-futbol lokali, il-futbol għawċi. Użgur li din id-diskussjoni tal-lum ħatkun verament waħda interessanti u nħeġġukom sabiex tkomplu segwu dan il-programm tal-lum. Magħna sabiex illum jgħidulna aktar dwar il-futbol għawċi għandna llum lis-Sur Charlie Zammit, Viċi President tal-Gozo Football Association, kif ukoll President tal-Gozo Youth Association, kif ukoll għandna magħna wkoll lis-Sinjura Sefora Debrinkat illi hija segretarja tal-Gozo Youth Association. L-ewwel nett grazzi ħafna illi aċċettajtu l-istedina tagħna u inaqattu magħna għal din id-diskussjoni. Forsi nistgħu nibdew, forsi ftit introduzzjoni fuqkom, l-involviment tagħkom fil-futbol matul iż-żmien u l-involviment tagħkom preżentament. Charlie, forsi tista' tibdi inti. Nsellmilkom u nsellem tal-spettaturi ta' dan il-programm. Jiena bħalma tafu jien Charlie Zammit, viċi president tal-GFA u president tal-Youth. Il-GFA tkun komposta minn president li huwa s-sur Samuel Azzopardi, żewġ viċi presidenti, segretarju, s-sur Tony Grek, u teżorier s-sur George Cini. Magħhom hemm żewġ rappresentanti tal-klabs li jitilgħu b'votazzjoni jekk ikun hemm bżonn. Imbagħad il-kunsill huwa kompost minn persuna minn kull kunsiljer minn kull klab, allura f'dan il-każ tagħna peress li hemm 8 timijiet mal-kbar fl-ewwel diviżjoni u 6 fit-tieni diviżjoni, jiġifieri kompost minn 14. Ma dawn imbagħad anke jiġifieri ikun hemm anke d-delegati. Id-delegat huwa meta, pereżempju forsi ma jistax jattendi il-kunsiljer fil-kunsill u jkun jista' jivvota u. Sefara forsi l-involviment tiegħek fil-futbol għawċi, l-irwol li kellek fil-passat u l-irwol fil-preżent illum il-ġurnata. Mena, grazzi l-ewenet ta' l-opportunità u nawguraw kol l-sena tajba li l-kulħat. Jiena minna ta' żgħira bdejt fil-futbol, ġifieri jiena konna ninżlu ħafna naraw l-missieri kien jilgħab. Fil-familja tagħna dejjem konna involuti fil-futbol, kemm ir-raġel tazzija, jiġifieri minn dejjem konna fil-qasam sportiv. Imma eżatt jiena wkoll kont nilgħab il-futbol, ġifieri bdejt ma' Xara United dak iż-żmien konna ftit timijiet, ġifieri jekk konna 5 timijiet tan-nisa jiġifieri m'għawdex kollhom, xorta kellna l-lig tagħna u xorta kellna konna nipprattikaw, ġifieri kellna training bħalma jagħmlu l-irġiel, u anke l-lig tagħna sintendi mhux fuq skala kbira bħalma jkun hemm tal-irġiel, imma kellna l-lig tagħna wkoll. Għalkemm imbagħad kien waqaf jiena ma waqafx hemmhekk, jiġifieri minn hemmhekk kont ħalt ukoll ngħin fil-qasam ta' amministrazzjoni ma' Xara United ukoll, kemm mal-kbar kif ukoll man-nursery. X'in waqaft minn hemmhekk, ġifieri mbagħad bdejt l-istudji tiegħi l-Università ta' Malta fuq l-qasam sportiv ukoll, ġifieri qalbi dejjem hemmhekk kienet. U anke t-teżi tiegħek importanti li ngħidu. Anke t-teżi tiegħi iva hija fuq xi xofoka. Fuq l-futbol tan-nisa fuq dawn l-aħħar 30 sena. X'differenza ġara minn 30 sena ilu law. Mux bis fawda xie ġifiri u kol t-inkorpora l-Malta. Fuq Malta, fuq Malta. Basically jow iktar bazat fuq il-gżajer Maltin, imma daħalt u kol riċerka minn barra u kol, ġifiri rajna naqra ftit li barra minn Malta ħaspinta kbira l-fuq. Ma ninsawx nejdu kol li Malta issa ħaspinta u kol, ġifiri. Ma ħanġeddin fuq il-level u għatjitjib u kol.
U minn hemmhekk is-sena l-oħra kont bdejt segretarja wkoll tal-Gowza Youth Football Association. Fejn taħtna jiena nieħu ħsieb il-League tal-Under 16 ta' Għawdex, fejn dis-sena huwa kompost minn ħames timijiet, sena oħra kont nerva dis-sena avvanzajna ftit. Namlu wkoll tournaments tal-Under 14 u tal-Under 13 ġewwa Għawdex dak ikun lokali. Imbagħad għandna tliet timijiet li jieħdu sehem fil-Lig Nazzjonali ta' Malta. Interessanti, ġifieri dan futbol tan-nisa biex ngħidu. Le, le, daw irġiel, daw irġiel. Daw irġiel. Ħankun qed nitkellmu aktar dwar dan il-ġifieri. Ċall, xi ħaġa li laqtitni verament x'in kont qed titkellem fil-bidu kien il-fatt li bdejt titkellem dwar il-kompożizzjoni nistgħu ngħidu hekk tal-futbol tal-futbol Għawdex. Forsi tispjegalna ftit kif jinqasam l-istrateġija tal-futbol f'Għawdex jiġifieri. Palma qed ngħidu għandek l-ewwel 800 ġifiri li juma jilabu fil-first u 6 oħra jilabu fil-second. Plus down, aħna il-GFA hija responsabli mill-lik tal-Under 19. U koll ġifiri. Taqa taħtkom diretta. Il-Under 19 jaqa taħt il-GFA. L-oħran palma għalet sefara jaqa u kolla taħt il-UTFA. Għandhom meċa xogħol kbira l-UTFA, ġifiri tista' tgħidilkom hija kbira, kbira u ġeħta ras kbira, palmi hemm anki fil- GFA. Illum ħanej tkellmu anke, jien nista' nitkellem xi ħaġa fuq anki fuq il-futbol in ġenerali f'Għawdex biex iż-żomm tim illum huwa xi ħaġa iebsa. Kemm finanzjarjament li naħseb fl-opinju tiegħi hija l-faktotum tal-ħaġa li biex inti iż-żomm tim. Ma tista' mhux qegħen ngħidu bħalma kien dar kien iktar volontarjat. Illum volontarjat naħseb għadu b'saħħtu xorta. Imma ma naħsibx li għadu daqskemm kien f'għandek in ġenerali f'kollha. Imma u minn aħħar oħra l-aħħar ma jkollok xogħol il-volontarjat għax ma temxiex. Żgur, żgur, żgur li ma temxiex. Minn aħħar volontarjat f'kull klabb. Wara kollok nies li huma tal-azzar u li lesti jaħdmu. Forsi it-tfal, forsi nibdew nitkellmu fuq it-tfal, iż-żgħar. Qegħdin naraw li jattendu mat-teams tagħhom u minn meta età normalment jibdew jilgħabu futbol. Mela, fil-clubs. Forsi kulħadd bl-istruttura tiegħu. Eżatt, eżatt, kull klabb huwa differenti, tintendi l-klabb kemm hu ta' stoffa u ta' flima isu flima livell li għad ukoll. F'Għawdex nurseries huma limitati għalfejn Malta. Fejn Malta naraw iktar nurseries għawdex. Mish il-forta bħalma kienet qabel fejn kellna kważi kull team li hu lokali għandu n-nursery tiegħu. Illum in-nurseries qegħdin dejjem jonqsu. Għalfejn jiena nista' nara fattur żgħir li kienu semmew li fit-teżi tiegħi huwa li illum il-ġurnata hawn iktar opportunitajiet ta' sports differenti. M'għadniex bħalma konna qabel il-futbol kellu l-forte, illum aw ħafna iktar qisma mod partikolari qed jippratikaw. Qed jippratikaw ħafna iktar sport fejn fil-verità hekk għandu jsir. Aħna m'għandniex niġġeneralizzaw it-tfal fuq qasam sportiv wieħed ta' qeta żgħira huwa sabiħ li inti tippratika ħafna iktar sports. Aħna m'aħniex qegħdin ngħidu u jerġa' dan huwa team sport. Jiġifieri inti m'intix ħatilagħbu waħdek, tittilagħbu ma' team. Jiġifieri inti ma tistax iġġall dik il-persuna, l-dak l-student, l-dak il-player, ċkejken kamu ċkejken, titfaw f'dak l-ambjent u bil-forsi li tippratikaħtu l-ħajtu kollha. Fil-fatt, insibu ħafna tfal li jkunu jippratikaw ħafna tipi ta' sports differenti. Mbagħad salih x'in jikber ikkomplix fuq dik il-linja jew jażel il-linja l-oħra. Ġifieri illum hawn ħafna options, hawn ħafna sports differenti, Għawdex dejjem qegħdin inżidu wkoll fl-sports, jiġifieri mhux futbol biss. Imma dejjem xorta naraw li qed ikun hemm gruppi tajbin fin-nursery, jiġifieri xorta tfal. Iva, tfal xorta tbaqa' u jibdew mill-under 5, jiġifieri nibdew ta' vera żgħira, jiġifieri illum il-ġurnata sirna nsejħulhom grassroots il dawn it-tfal. U mhux based on football biss li għallimtu kif juża l-ballun, qegħdin indaħlu affarijiet oħra biex they develop iktar milli jkunu prattiki biss bil-ballun.
Per eżempju, fi sessjonijiet tal-Under 5 ma jkunx biss il-ballun. Nibdew nagħmluhom kif jagħmlu tag, kif biex inti tħeġġihom kif jiġru norma kif jiġru kif suppost. Eżatt. Inti ħadd ma beda jiġri qabel ma beda jimxi. Iktar u iktar bdejna crawling qabel, ġifieri. Tajjeb ukoll illi nitkellmu dwar l-importanza u l-vantaġġi li l-futbol fih, ġifieri, mhux ġast bħala mezz ta' rikreazzjoni. X'vantaġġi fih anke fuq it-tfal, Sefora? Ifimni, jiena kont coach tal-Under 5s. Ġifieri li tala l-tfal jikkomunikaw bejniethom, ġifieri mhux biss il-qasam ta' sports, il-qasam ta' fiżika, imma li huma din jikkomunikaw bejniethom qed iħabblu moħħhom kif ħajjilgħabu dik il-logħba, kif ħajqasmu l xulxin. Ġifieri inti diġà il-bniedem dak l-istudent qed ittellgħu intellectually wkoll kif ħajjikkomunika fil-ħajja. Ġifieri jiena nemmen li kull tip ta' sports ta' ma ġifiri fil-futbol rajta ħafna iktar jien li it builds up character fil-futbol. Ġifiri it-tellak b'dak jisek karattru soqgħod għax inti tittieħu deċiżjoni fl-aħħar mill-aħħar x'inhu kollok il-ballum f'saqajk. Jew ħatqassam il-quddiem ħamru ħa niskurjaw. Ktar għal ġaħat fa ħad iddefendi, ġifiri critical thinking irid ikun hemm ukoll waqt il-logħba. Ġifieri u minn teta' żgħira meta inti qed tibni dawk il-fatturi, dawk il- l-tfal qed tittellaħħom f'dik iċ-ċerta titaħseb fast m'intix ħadd ma dek sagħtejn int bel-qiegħda qed iddarra lil moħħ jaġixxi kemm jista' jkun malajr ukoll. U min-naħa l-oħra min-naħa ta' leaks kif qegħdin imqasmin, jiġifieri semmejt li inti l-under 14s u x'hekk. Eżatt. L-under 14s imbagħad hemm l-under 16 jew le. Under 16 eħe jkun hawnhekk biss imma dak. Kif inhuma l-istruttura tal-leaks imqasmin? Mela, għawdex kull manna l-leak tagħna li jilagħbu tfal tagħna ta' għawdex huwa l-under 16. Mentri meta morru Malta huma għandhom l-under 13, under 14, under 15 u under 17. Issa aħna din is-sena dħalna kemm l-under 14, kemm l-under 15 u anke l-under 17. Jiġri l-gowzu. Dak il-gowzu, eżatt. It-tim ikun tim wieħed ikun magħmul minn timijiet oħra. Eżatt, eżatt, ikun minn players li jkunu ta' madwar għawdex kollu. Pala li għandna l-under 16 biss kif ġa għedtilkom u għandna wkoll l-under 13 u under 14, imma dawk ikunu tournaments. Kunu jilgħabu. Firi dawk eżatt dak ikun bħal Malta, riżultati ma jħorġu jidhru mkien għal ġid ta' tfal. U anke tal-adulti, għax xi kultant. Ma niddej u xejn ngħidu l-adulti jkunu raħar mill-miżżar biex jiġu dal-logħob imma. Imma u s-sabiħ tal-logħba wkoll li tara lill-parents din imorru jaraw illuliedhom u komplu jħaġġuhom jippratikaw dal-isport ukoll. Min-naħa tal-under 19. Kif qegħdin jiġifieri qegħdin naraw players jiġifieri biżejjed, qegħdin ikomplu u mbagħad. Mill-under 19 u jamlu għa tim il-kbir, ovvjament. Għatem, players li diġa għat jamlu għa ma timmet il-kbar, ġifirna tannet għaw players sajbin, l-lum ġifiri bħalma. Li naqsu, kemm anki fil-nursery bħalma għalet sefra. Rridu ngħidu li t-tfal naqsu, allura bil-forsi għan. So jiena nistakarni fi żmien, tmur per eżempju, konna nilagħbu l-oratorju, tkun hemm xi 50 kulħadd jilgħab fil-ground naqsu. Kien hemm il-futbol ta' triq. Dak huwa l-futbol ta' triq intom forsa ma tiftakruhx. Aħna konta żgħar tagħmel ballum ta' karti u tagħmluha u inti poġġu kollox kiskurjaw li kollu xaba. Allura kien hemm iktar. U bħalma darba kien qal x'insejlhom minn kien. L-importanti jimmorru għall-futbol ta' triq u anki għall-futbol tal-iskejjel. Għaliex it-tfal jerġgħu jikkomunikaw kollha ma' xulxin. Sorry. Allura palma qed ngħidu naqas imma bil-materjal li jgħu, jiġifieri jgħu tfal li jagħmluha tajjeb palma qalet sefra, jiġifieri anki dawk li qed ikun hemm il-13s u l-11s u t-12s tournament sabiħ qed ikun ħafna u palma qalet hija l-kompetizzjoni huma l-ġenitor. Imma tfal minnhom infushom l-aqwa li jkunu qed jieħdu pjaċir u jilagħbu. Qegħdin nitkellmu dwar it-tfal u dwar il-futbol b'mod partikolari. Kemm huwa importanti li anke dawn it-tfal ikunu edukati fl-isports. Nafu li f'Malta hemm skola speċifika tal-isports. F'għawdex mill-banda l-oħra sa issa jekk m'inhiex se jiżbaljat m'għandna l-ebda tip ta' skola illi tiffoka u tispeċjalizza fuq l-isports. Sefora taħseb li wasal iż-żmien li jsir investiment aktar f'dan is-settur sabiex anke f'għawdex stess naraw forsi anke skola illi tagħti l-opportunità li t-tfal tagħna illi wkoll
jitalmu aktar u jidikaw li lom n-nifsom aktar f'dan il-qasam tal-sports. X'taħseb? Le, jina fuq dal-qasam ġifiri naqbel ħafna perfettament miegħek. U mhux biss għandna bażi sodha wkoll fuq xi nitkellmu fuq għadi, għax aħna esperjenzajna tfal li marru f'din l-iskola. Għandna tfal minn għawdex li qegħdin imorru f'din l-iskola. Ejja, għax fi tfal hawn. Hawn tfal hawnxejn li huma mill-qasam mhux biss mill-qasam sportiv tal-futbol, hemm ukoll minn tal-athletics pereżempju li huma f'din l-iskola. Għax inti biex titħoġġu din l-iskola inti tittamel tryouts ta' sport partikolari. Issa il-futbol ġeneralment jidħol ħafna mal-athletics ukoll peress li huwa running ġast neħin għall-ballun. Jiġifieri minn ma jagħmilx fl-athletics u jagħmilha fil-futbol jidħol bil-futbol. Imma nistgħu ngħidu li iva kellna u għandna għadhom imorru sal-lum jiġifieri li huma tfal li qegħdin f'din l-iskola, jiġifieri mhux wieħed jew tnejn, jiġifieri da qegħdin minħabba sħiħa. L-lum il-ġurnata. Awċejn li morru l-iskola. Jaqsmu kull-jum l-Malta biex morru dill-iskola u għara jirġaw jiġu l-ura l-nawdex. Ġifiri, jina nemmen neħel li jekk mhux fuq bażi kbira għax għawdex forsi ma jiflaħx għal dak l-ammont kbir, imma nemmen li għawd ikun għaw bżonn neħel ikun għaw din l-opportunità li dat-tfal jipprattikaw u jiġu edukati ġew għawdex stess. Fil-fatt issemmew anke li jkun hawn il-ħabb. Għanna diġa rappresentant għawċi, Sir Galja, li sa jkun il-rappresentant tagħhom biex jiġi dana il-ħabb għawn ġewwa għawdex. Ġifieri il-ħabb, forse tgħidilna aktar dwaru, se jkun qed jinvolvi? Inkludi ġo fih? Bħala żgħar il-ħabb li età jidilli minn under 14 xi ħaġa hekk. Ġifieri biex jagħtu spazju lit-tfal. U mhux jiġifieri jwarbu lil dawk li bħal speċi mhumiex kapaċi daqs l-oħrajn. Imma biex il-futbol itoħ spinta kbira. X'il-livell jitjeb kemm jista' jkun jitjeb iktar iktar. Sefra, fil-bidu bdejna nitkellmu dwar il-futbol tan-nisa. Illum il-ġurnata x'inhi s-sitwazzjoni forsi nkun nistgħu nitkellmu aktar dwar dan. Jiġifieri semmejt li hemm team wieħed li jilgħab f'għawdex. Eżatt. Din is-sena kienu talbu l-SK, talbu biex jilgħabu Malta, fil-fatt huma merġjati ma' żiex klabs oħra Maltin. I stand to be corrected, ġifieri jekk qed jisimgħuni xi ħadd. Imma jidhir li jekk qegħdin, jidhir li huma maqudin ma' żiex klabs oħra Malta u jikkompetu fil-lig nazzjonali ta' Malta wkoll. Ġifieri hemm żgħażagħ hawnxejn nisa li qegħdin jilgħabu f'dan il-kampjonat Malta. Nistgħu naraw ukoll li hemm ħafna players li kien il-bidu tagħhom fil-futbol kien għawdex li llum qegħdin jilgħabu wkoll fil-kampjonat Malta, kif ukoll hemm min qed jagħmilha man-nazzjonal. Ġifieri naraw ħafna players li qed jagħmluha man-nazzjonal u wkoll hemm player partikolari li hi hawnxija li tilgħab barra wkoll. Marija Farrugia, jiġifieri. Nemmen li f'għawdex xorta għaw dak il-potenzjal li nistgħu nilħu u nimirħu il-bogħod minn xtotna wkoll. Imma għaw problema li hawn nuqqas forsi ta' players li forsi m'hawnx struttura naħseb. Bħala nisa il-bidu dejjem waqibes. Għax ħafna drabi dejjem ikun massubin. Eżatt. Forsi sefora forsi tħoss li f'għawdex b'mod partikolari. Jisnadna nħarsu li bħala stereotip illi forsi l-futbol huwa aktar assoċjat mas-subien u mhux man-nisa, ma nafx x'inhu maħsibija. Teżisti ħafna fil-fatt palma kont qed ngħidilkom qabel peress li t-teżi tiegħi kien fuq il-futbol tan-nisa ġenerali, din l-istereotipa semmiet ħafna u għadha tissemmi sal-lum. U mhux ħanejlek li ħadd intesa, ħatibqa' tissemma mhux bħalma kienet tissemma ilu, għax illum il-ġurnata dejjem din. Għatajd li ftaħna moħna le, ma dejjem din neġavolaw il-qoddim, ġifiri fen din naraw issa li Malta għaddi tal-sezzjoni aħjar, issa diktat spunt li dawk iż-żgħażagħ li kienu għedin hemm taħt li jisma jiena nibżammur nilgħab il-futbol, jagħmlu dak il-pass u joħorġu. Per eżempju jiena niftakar darba partikolari kont qiegħda l-under 5 training u kien hemm player kienet tfajla, kienet tifla jirvidi għada zaħira for. U kella potenzjal vera tajjeb. U meta kellem til-ġenituri tagħha, kien ġim is-sira, għalli
jien mhux ħanġib iktar futbol it-tifla u jien dak il-ħin stalleġġ qalbi għax jiena dit-tifla ħanet il-fuwa. Għaliex jiena ma rridx toħroġ li ta' ċertu tip. U jiena dik li niegżitni għax jiena fil-qasam sportiv. Allura ngħid imma ngħid possibbli din l-istereotip għadha teżisti. U llum li qed nara ħatilha fil-futbol li din ħarġet miqgħux isaq irribellat. Fil-verit, mux ma rribellaċ ta' ma fil-verit indunaw il-lum il-ġurnata komplet u il-lum il-ġurnata tibrilla fil-futbol u indunaw u kol familja taħħal li dir tifla għattir nexxi minna jilabda problema ġifiri hemm ċertu stereotipi iva imma jekk insibu means and ways kif aħna we tackle them along the way nemmen li il-futbol tan-nisa anke f'għawdex għad jerġa' jibda għawdex كيف؟ ما مبات سفشا و سفشا ليش بدو يمرو داون تفايليت عشاك تتايدهم تفايليتنا بدو يمرو يلعبو مالتا قالو مبات كلو من أخوه راو داش جفري كناو و كناو تيم لي يعمل كاريرا طيبة جفري نتاكارو ينا لي جيبو رزلتاتي حفنا طيبين اما مبات اللو من جونا هاني الكشنو يجريش احنا عاو داش ورا حال من مال إيساك عندك رحم من مال تعلو رعلي نزار Imma allura dak li jkun forsi jgħid ħanieħu l-opportunità tiegħi u mmur ma' timmalti. Biex forsi. Ma x'inhi l-raġuni jiġifieri għax ovvjament aktar wiesa' il-pjattaforma. Waħdi hekk, kull oħra forsi għandhom opportunità għaliex jgħidlek nista' nikber iktar. Ma nafx jien, imma bħalma qed tgħid sefra kien hawn u hawn plejers jiġifieri tajbin ħafna u qegħdin jagħmluha sewwa Malta anke subien u ġuventù jiġifieri ħafna. Fl-aħħar mill-aħħar, x'inhu huma s-suġġerimenti tagħkom sabiex mhux biss l-involviment tan-nisa fil-futbol għawġ jibqa' jiżdied u jibqa' jitjieb, iżda wkoll anke l-futbol tan-nisa ġawdex jibqa' jitwassa nistgħu ngħidu hekk. Sefra, x'inhu huma s-suġġerimenti tiegħek? Mela, jiena bħalissa qed naħdem fuq proġett partikolari wkoll, bdejtu s-sena l-oħra u mhux ħanejt li ma kienx tajjeb ta' jiġifieri, imma nemmen li kenna fenn nimirħu iktar, u infatti dissa naħan provaw nimirħu naqr iktar, qed nitkellem fuq proġett li jiena stess nista' nagħlmu għandi ċertifikati u għall-UEFA Playmakers, dan huwa proġett fejn tfal ta' età bejn 5 u 8 year old girls biss, u dan huwa għall-girls biss jiġi mallem il-futbol through storytelling ta' Disney. Dan hemm kodba interessantissimi ħafna. Jiġifieri daw qegħdin nagħlmu l-isport, qegħdin nagħlmu l-futbol. Kif imma? Tru Moana, tru The Incredibles, tru Frozen, jiġifieri daw huma kodba vera sbieħ, daw il-UEFA tatna tliet kodba. U kull il-film, jiġifieri l-ewwel sessjoni tibdija billi turjhom il-film lit-tfal. Daw ħafna minnu ħajkunu rawh. Jiġifieri film ta' Disney. Il-film, turjom Moana, turjom The Incredibles, turjom Frozen. Is-sintes intendi dejjem ħataqbad topic, m'intix ħataqbad it-tlieta f'daqqa. Mela jekk nibdejt bi Frozen, ħaturjom il-film ta' Frozen u wara kull session għandek 8 sessions ħatqassam il-film. Mena x'in oħta x'in għandna mitu l-omma u missiera daħlet dik il- x'in għandna marret għal-oħta. Il-film huwa bbażat fuq l-istejjer li hemm ġo dan il-film. Fimtek, verament interessanti. Ħafna, jiġifieri dawn huma qed tihom karattri kollha, u pereżempju qegħdin nagħmlu din ix-xena llum u ma ħajelabu. Mingħajr ma int qedtilhom li jisma' qed nilgħabu futbol. Allura da tfal inti għallejthom u rejthom kif jużaw il-ballum b'saqajhom, jekk min mhux kapaċi b'saqaj jibda bidejh. Imma mbagħad waħdu ħassu li hu beda f'saqaj. Issa konna din qed naħdem ma' żiex klabs partikolari u suppost kilba min irid ħajabda f'Marzu għaw għawdex jerġa'. Ġifieri nippruvaw issa kemm jippruvaw ħa nippruvaw nkellmu l-iskejjel ukoll biex inwaslu l-poster, inwaslu l-informazzjoni lit-tfal, dan huwa free of charge, ġifieri t-tfal ma jridu jħallsu xejn biex jattendu għal da' sessions. Il-coaches ħaj jitħallsu mill-MFA u koll huma prof duty u lesti, il-grounds huma lesti, jiġifieri aħna kemm nilqgħu t-tfal. Ekku. Ħankunu qegħdin nifqu għall-waffa qasira se nkunu magħkom propjament wara l-aħbarijiet.
Nilqawkom għat-tieni parti tal-programm Għawdex jitkellem fejn illum qegħdin nitkellmu propjament dwar il-futbol f'Għawdex fejn għandna l-Sefora Debrinkat li hija ġejja mill-Gozo Youth Football Association u l-Ċalli Żammit li huwa l-Viċi President tal-Gozo Football Association u kif ukoll il-President tal-Gozo Youth Football Association. Qabel waqfna konna qegħdin nitkellmu propjament dwar proġett li semmejt inti Sefora, proġett ċertament wieħed interessanti ħafna. Forsi nistgħu nitkellmu issa forsi dwar l-infrastruttura tal-grounds. L-infrastruttura ċertament rajna, pereżempju jien niftakar grounds fiż-żrar. Mill-grounds fiż-żrar illum qegħdin naraw grounds tista' tgħid naħseb l-irħula kollha għandhom jew kważi kollha. L-irħula għandhom synthetic. U ħafna drabi qegħdin jerġgħu jinbidlu, wasalna fit-tieni fażi jiġifieri jerġgħu jinbidlu. Il-grounds kultant żmien ovvjament ikun hemm bżonn. X'hemm bżonn jiġifieri kull fett jien jiġifieri qed ikun hemm bżonn jinbidlu, jiġifieri il-finanzi semmejt inti fil-bidu ċali huma kbar ħafna u l-klabs ħafna drabi ma jkunu darhom mal-ħajs. L-ispejjeż li kollhom u jkollhom bżonn l-infrastruttura wkoll fil-grounds tagħhom. Insibu għajnuna mill-MFA u hawnhekk nixtieq irraddulhom ħajr lill-MFA tal-għajnuna li għadu lilna għax oqgħod ċert li minnhajrhom aħna ma nkun nistgħu nagħmlu xejn żgur waħedna diffiċli. Għax illum jikredi ħafna spejjeż, speċjalment ngħidu aħna il-ground tagħna li huwa. Mux synthetic u il-ground tax-xogħol. Ħaxejx jiġifieri dak nisarraw darbtejn u l-maintenance miegħu hawnhekk nixtieq ngħid proset il-ħaddiema kollha għaliex jagħmlu xogħol kbir kollha li jkun il-ħaddiema li hemm fil-ground. U inti mingħajr għajnuna ta' xi ħadd ma tistax timxi hawnhekk. Żgur. Fil-limiti tagħna, għaliex bħalma qed ngħidu bħalma qed anke l-klabs illi ma jkollhomx volontiera ma jistgħux jimxu għaliex illum sar kollox flus. Anke għandek players barranin u għek għallura. U spejjeż huma kbar, ħafna. Palma aħna nistgħu naraw u tista' tgħid anke Sefora biex nieħdu 300 Malta u narganizzaw irridu somma mhux ħażin. Tista' tgħid anke Sefora fuq dan. Ekku. U jiġifieri qegħdin naraw pereżempju xi tip ta' għajnuna biex forsi ħammorru minn hemm, ħanitilqu minn hemm bħalma semmejt il-MFA. U nerġa' ngħid nirringrazzjaw l-MFA. Tgħinna l-MFA waħda li mitibda kien hemm bżonn jitbidlu l-grounds tidħol anke l-MFA. U pereżempju hemm xi grounds oħra li anke jagħmilhom il-gvern. Jiġifieri għalina huwa għax aħna fil-limiti tagħna ma għandniex grounds. Aħna nixtiequ li kuku fejn il-ground l-għandna jinbena ground ieħor ħajkun synthetic li lilna jgħinna ħafna. Għaliex niġu fi problemi li anki peress li għanna anki timijiet jiġu maħna jilabu għakont Għawdex, kultant ma s-sibx fejn tista tilab u bħalma taf anki Sefora u anki jien, uġi ħtaraz kbira kif san ilabu. Jiġifieri qegħdin nitkellmu fuq tfal f'din il-li jiġu tfal għax imbagħad it-timijiet imbagħad inti tilab ġieli kemm tista' tilabha home away tal-14, 15 u 17. Ekku, u jiġifieri forsi il-grounds bħalma huma kbar għal perempju għas second division. Jridu kunu grounds kbar u nafu li żewġ postijiet, żewġ postijiet jiġifieri ta' kerċimu ta' sannat. Ta' sannat kellha jrid forsi wasanna forsi jkun jista'. Imma l-bqija għax trejt ħafna grounds, speċjalment issa pereżempju li jkollok dawk il-festivals ta' s-sibt fil-għodu biċċa xogħol kbira u ra jkollok. 400 hemmhekk u ġieli qas kun tista' tiżgħu il-grounds. Qegħdin nitkellmu fuq il-grounds b'mod partikolari, però tħossu illi l-grounds illi hawn huma attrazzati biżejjed. Jew taħseb li hemm bżonn isir aktar. Jiena ngħidlek fil-limiti tagħhom għax dan kull klabb biex tagħmel ground ma jiġik solt it-tnejn. Eżattament. Żgur li kieku m'għandhom x'lajnuna. Ma jistax jaslu. Bħalma ma jkollix il-GFA ma tistax tasal, iktar kull klab ma jista' jasal. Imma bejn forsi minn naħa ta' sponsors la u minn naħa ta' sponsors lem, ġifri kemm aħna nistgħu naslu u anki l-klabs jistgħu jaslu. U l-maintenance tiegħu, għax mhux ġast bnejt il-ground, dan irid maintenance kontinwu.
Kif qed nitkellmu fuq dan is-suġġett, anke saqsik xi ħaġa, ġifieri xi ħaġa li anke forsi nisimgħu ħafna u ħafna dwar għax nitkellmu fuq il-futbol għawċi b'mod partikolari. Tisma' nies li jgħidulek illi llum il-ġurnata il-futbol ġawdex huwa bbażat biss fuq il-flus. Huwa minnu dan hija r-realtà li din naraw. Jien ngħid li ħafna minnu. Għaliex? Huwa minnu. Minnu. Għaliex anki bdew anki kultant miż-żgħar. Per eżempju ġieli morru ma' klabs jew hekk forsi ejja ngħidu ma mhux kontratt jew forsi tuhom xi ħaġa talli qed jiża ejja ngħidu pocket money. Ma fejn qabel iġu. Miż-żgħar din ngħidu. Forsi tih pocket money ngħidu magħna. Iż-żgħar ġifier mhux qed ngħid iż-żgħar. Le le, under 19 su hekk. Li llum 19 kollu jilgħabu kważi jilgħabu mal-kbar. Imma hija ħelti jiġifieri li qed inrabbu anke l-itfal tagħna f'din il-kultura li qed jaraw l-isports bħala flus. Imma mhix ħelti, arrajt ejja ngħidu, imma llum hekk ma tagħmel xek tista' ma jkollek xejn imbagħad. Sefor, ma naħsebx li tiżdiċ xi ħaġa żgur, għax qed narak. Le, għax jiena qistax ma tantx naqbel ma' ħalaqas li qed inraw mhom f'din li inti mort hemm u tħallast, għax inti fl-aħħar mill-aħħar huwa sports. Issa kemm hawn sports, jiena, pereżempju, jiena immur il-ġim. Ma mmurx il-ġim biex nitħallas. Immur to keep healthy, to keep fit, fim. Għandhom jitħallsu sa ċertu punt. Naħseb x'in jaslu f'dak il-level li tieħdu isek bħala professjonalità. Jiġifieri football full time qed ingħidu? Jew għala għawde xort huwa diffiċli dik li tkun full time. Da qegħdin meta qegħdin nitkellmu full time qegħdin nitkellmu fuq eluf ta' flus kull xahar. Ma nafx irġbi naħseb illi l-flus okej huwa importanti fl-element ta' kompetizzjoni li hawn fil-futbol għawċi. Ara. Ma naħsibx li mbagħad fost it-tfal. Le, le, għalhekk qed ngħidlek. Huma jiena nifhimhom ukoll lilhom għax ħadd tiġi tgħidli qed titkellem you're contradicting yourself. Jiena nifhimhom lilhom għax inti meta inti qed mura training, inti qed titlef miċ-ċans li pereżempju tista' tagħmel part-time. Tista' qed titlef mill-ħin tax-xogħol tiegħek min ikun bix-shifts, min ikun bid-days u bin-nights. ċertu ġranet jaħbtulu ma ta' training. Allura inti tittieħed għalik, f'eżempju. Ġifieri nifhem il-punt tagħhom li jisma' you're going there, qed tagħti xi ħaġa lill-klabb, qed tagħti xi ħaġa jekk inti national team, qed tagħti xi ħaġa lit-tim nazzjonali li tipo repay me a little bit back. Ekku, ekku. Il-punt li l-indahluwa fizzar li jina minna ħatija jima toġobni xa xinti jekka diddarri jom min meta kienu zar għetitti jom il-flus dobħal meta għetti ġennanna u ta' tik xaħġa xinti gbir ma dibqax ta' tik xaħġa fil meta tkun zaħir jima kollik tar nepputijiet fi bibiri ħatijid li il-ħaq ziċ affarijiet li huma totalment differenti ma fil-verità għandhom l-istess sinifikat. Għax inti jekk darrajt il-persuna qed tittieħ dik xi ħaġa, di ħadd tippreżenti li mal-li tikbi ħadd iżdied. Ħadd iżdied, ekku, ekku. Ġi miftija jiġifieri li qed ngħid iż-żgħar iż-żgħar. Li ejja ngħid, l-adulti. Jiġifieri llum dak forsi jmullek ma' tim, allura jaf li pereżempju ġab dak il-plejer jew u forsi jgħidulek isma' qed itoħ pocket money, allura jiena x'mandi xi jkollu pocket money. Jiena naħseb ħanidħol fuq ħaġa oħra. Imbagħad laqas inaraħħa fer għalhekk imbagħad naqbel mal-awċi ta' jiġifieri. Laqas ifer minn nġibu barrani u nħallsu. Ħafna drabi jkun l-istess livell tal-awċi. Jew għandek sitwazzjoni eżatt. Meta inti qed qabbel, alright, aħna għandna l-barranina u qegħdin jilgħabu magħna. Jekk tajibna l-level, fair enough, well and good, jiena tajibniħ l-level bil-barranin fawdex, jew għax jiena ħafna drabi nara filmati, jew l-level nas xi kultant qed nista' ngħid baqa' l-istess jew ma nafx il-futbol fil-passat kien tajjeb ukoll. Jiġifieri llum zidna l-barranin. Ola l-level, jiġifieri jekk naħseb hija mistoqsija li tajjeb li nagħmlu wkoll. Jista u għalax, per eżempju, il-First Division għandek li tista tuża erba players barranin. U s-second u għawijħed. Ġifieri jinċin, hemm players li mpruvjaw ħafna u ġew u kienu tajba ħafna. U jinnammel li ġew anke players li ġifieri lawċin, ħanamlu jekk, lawċin, jagħmlu daqs il-barranin. Ma imma mbagħad jieħdu l-istess paga tagħhom? Le, ħafna drabi.
Għafna drabi, dikki, naħseb. Dikki, dik tal-klab. Eżatt, naf, naf. U minna ħal-ohra jajdu li kiena jisni Matti Jomxtarċax, per esempio, ma kmanna tix pocket money jaw. Li palma għalet sefar jina, narra fjer, jina, għallu jina ħanoqot, jina netħallas jien. U dajk, jow daw kxen. Oċek. Ekku. Forsi nistgħu nitkellmu dwar il-volontarjat. Il-volontarjat tal- mhux biss il-plejers ħafna drabi, ikunu l-membri tal-kumitat li jagħmlu ħinijiet twal, jiġifieri għandhom part-time jew kważi full-time ikun il-ħin tagħhom u kif ukoll tal-GFA u tal-membri oħra. Jiġifieri kemm hu importanti li qegħdin insibu wkoll jiġifieri li aktar nies jersqu lejn il-futbol jagħtu. Mil-ħin taħħom, tista' tgħid ilaqtu fuq wiċċhom ukoll, jiġifieri. Dak dejjem. Tkunek tagħmel volontarjat, jiġifieri għalġiet u tqatta ħafna ħin. Pereżempju ħa ngħidu din biss, dawn ġibtulna referejs, u se aħna m'għandna x'naqs mhux hemm. Imma tkun imma dawn għax dak hemm min hu inċarġ fihom hija. U minn naħa l-oħra, il-volontarjat bħalmed veru naqas. Imma x-xogħol tal-volontarjat żdied ħafna llum għax hemm ikun hemm ħafna paperwork. Ħafna paperwork llum bil-fors. Ti tkun jew sewwa inkellenti ma tistax. U fair enough. Għax illum il-ġurnata għaw sistema wkoll. Illum il-ġurnata u sistema li madniex bħal-qabel registration just manual biss, just it-ħol karta u daqshekk. Illum irridu ndħlu fuq is-sistema hija sistema ta' commit li jidħol kollox online. Jiġri inti għandek kollox registered, jiġri anke biex tagħmel line up illum il-ġurnata tagħmilha fuq il-computer, tagħmilha tiddaħala siha qabel, siha u nofs qabel, u tipprintjalek il-line up. Toħroġlok il-line up kollha jiġri anke jekk il-plejer għandu erba' sofor daħ jitlalek aħmar. Tista' tilagħbu at your own risk, għax-xorta tista' tisselektjah, imma huwa ħajtlalek aħmar, jiġri inti juriek li dan il-plejer għandu erba' sofor jew huwa mkeċċi. Jiġri mbagħad sta' qattim oppost, jiġitellek bord tad-disciplina dell-affarijiet, imma s-sistema turik kollox illum, jiġifieri l-klassifika titla' mal-ewwel, jiġifieri r-referi malli update għall-logħba, klassifika tinbidel waħedha, il-karti sofor jabdejtja waħedhom, il-ħomor jabdejtja waħedhom, inti kollox qed jiġi update, jiġifieri. Li huwa tajjeb li inti jekk għandek rendikont ta' kemm għandek tfal qegħdin jilagħbu, kemm għandek adulti qegħdin jilagħbu, u anke t-tfal kemm qed jilagħbu ħin. Firi illum il-ġurnata r-riċerka, il-qudiem li qed jagħmel riċerka fuq il-futbol, eżempju, riċerka ħatkun iktar accurate u iktar faċli għax inti kemm tħadd fuq commit, iċċekkjaj dil-persuna meġġi tirreġistrata, eżempju llum. U labet tal dal l-aħħar fimni jiġri. Vera interessanti, ja? Le, hija interessanti ħafna, ma u qed ngħidu jiġri qegħdin nevolvu u bekk qegħdin inkunu wkoll nafu xi plejers għandna u kemm għandna tfal qegħdin jilagħbu. Qabel ma konniex inkunu nafu dan just on a paper u fil-verità ma tkun taf xejn. Il-volontarjat mhux biss dik il-ġurnata tal-logħba jew inkellhom minn ħajjieħu jaslu l-Londra. Ix-xorta qabel u xorta wara. Għandek jien nemmen li mit-tnejn sal ħadd kull klabb ikollu x-xogħol tal-volontarjat. Ngħid xi ħaġa oħra, jiġifieri qed nitkellmu dwar il-volontarjat u tkellimna wkoll dwar l-element ta' flus fil-futbol għawġi. Forsi tħossu li l-flus u il-mentalità li qed inrabbu intellgħu. Edha tkisser fl-istess ħin il-volontarjat? Ħan għamlu hekk, forsi wieħed jgħidlek jiena jimin ninieħu xejn. Eżatt, għalhekk. Allura kif din il-mentalità wkoll. Ċikku Peppu Anġla Marja qed jieħdu. Allura jiena x'għandi nkun hekk. Issa dik imbagħad fil-kompitu tal-klabb li jkun hemm. U kemm forsi hemm min jixtieq veru jagħmlu u jagħmlu nerġa' ngħidlek, imba xxilhom il-kappell il-volontarjat. Għaliex mingħajru moqċe, kullum kien. Mingħajr volontarjat ma nistax timxi. Semmina qabel li l-futbol ta' n-nisa tal Section C, jiġifieri. Il-futbol tal-irġiel ħafna drabi ngħidu qegħdin jintafqu ħafna flus u l-livell tal-futbol baqa l-istess. Qegħdin tarawha jiġifieri forsi qegħdin nitkellmu in ġenerali issa, il-livell tal-futbol x'għandu jkun, jiġifieri għandna nibdew aktar minn forsi coaches minn meta jkunu żgħar, coaches minn meta jkunu kbar. X'għandu jsir forsi biex il-livell tal-futbol dejjem jitjieb, jiġifieri forsi rajna, forsi ħafna drabi inqablu lilna nfusna ma' dik l-istorja sabiħa tal-Iżlanda, jiġifieri meta tellgħu li Malta għandha popolazzjoni kważi daqsa. Waslu fejn waslu, jiġifieri fil-Euros. In ġenerali, jiġifieri mhux fawdi x'għawdi. Jiena naħseb din tal-tim tan-nisa jien ngħid li tgħid buż kbir lil kulħadd. Għaliex bħal speċi kif dawn waslu sehem. Aħna maħniex kapaċi nistgħu naslu sehem.
għarrajt forsi differenti bejn il-futbol tan-nisa u tal-irġiel. Ma x'għandu jsir jiġifieri coaches minn meta jkunu żgħar? Jiena ngħid li bdiet forsi fejn naħseb bdiet ukoll li tagħti spinta li jistgħu. Fil-fatt ekkont ħanejt, l-MFA bħalissa ħarġet ħafna programmi fejn qegħdin isiru ħafna iktar korsijiet għal coaches, mhux biss fl-ogħla livell, jiġifieri anke mill-bażi, bdiet minn the very very bottom, jiġifieri qed toħroġ il-kors tal-grassroots jekk mhux kull sena ħaħalli ma nkunx qed nikteb. Darba f-sena, anke darbtejn ġiri bdietu, ġviri il-grassroots qed ikun hemm u qed ikun hemm ħafna nies li qegħdin japplikaw għalih sintendi rridu morru Malta, imma kellna l-opportunità wkoll li sar għawdex. Imbagħad titkompli fuq is-si, imma l-MFA qed tisħaq ħafna fuq dawn l-affarijiet, bħalma aħna pereżempju nisqgħu wkoll li kull tifel u kull tifla li huma rreġistrati man-nurseries t'Għawdex. Sintendi ta' Malta jagħmlu l-istess, ikollhom il-medical certificate ukoll. Għax illum il-ġurnata saraw ħafna mart aw ħafna problemi u inti hekk iffaċilitajt ukoll il-ħajja għax fl-aħħar mill-aħħar dawn qed jiġu responsabilità tal-coaches. Allura mena it-tfal qegħdin inrawmuhom li jridu jkunu rreġistrati jridu kollox, allura aħna nisqgħu wkoll lill-coaches li ikollhom il-kwalifiċi biżejjed. Fil-fatt, jekk ma jkollok xie kwalifika, il-sistema ma tħallik laqas tinżel fuq il-bank. Għedin naraw forsi minn dawn it-taħriġ, għedin naraw forsi il-level tal-coaches qed jola, jiġifieri ma nafhom dak li qegħdin taraw. Minn naħa tiegħi jiġifieri li nista' nara coaches li jagħmlu l-UEFA B li huwa dak it-tielet pass jiġifieri. Qed nara lill-livell anke bħala futbol jiġifieri għandna coach mara jiġifieri u x'in tibda tara mill-livelli fehmt jiġifieri tinduna wkoll it-tfal għax inti fl-aħħar mill-aħħar aħna l-gowdu. Xi jitlaqlek mill-15, da mar 17 u inti tliftu, fis-sens tliftu. U mar ma tim ieħor. U aħna ma jkunux daw it-training ma jsirx bħal meta jsir it-training fil-clubs dejjem qed tintaqa' mal-istess nies. Daw jekk ikollhom darba fil-ġimgħa training, dik id-darba fil-ġimgħa jintaqgħu ma' sħabhom, jiġifieri kmiex ħadkun utilizzata dik it-training session li qegħdin jagħmlu dawn flimkien, inti l-ġimgħa ta' wara mort għall-lob. Ġifieri mhux bħal meta qegħdin fi klabb bħalmhom għall-Maltin dejjem qed jitrenjaw dejjem it-tfal ma' xulxin, allura bil-fors il-livell ta' training session titkun tal-livell għax inkella. Għax inti stess x'inta tlaqgħhom ma' xulxin, dan kollu m'għandhom il-klabs tagħhom allura. Kull coach jieħu pjaċir li jkollu il-players tiegħhom jew biex jagħmlu training, u min-naħa l-oħra l-coaches bħalma qed tgħid anki Sefara tagħna jagħmlu biċċa xogħol biex jaraw kif u meta jistgħu jagħmlu it-training. Forsi ħafna minna insegu l-futbol barra minn Malta, naraw l-Italja, l-Ingilterra, Spanja, Franza, kullim kien hemm din il-famuża l-VAR, il-video assistant referee. F'Malta is-semiet f'dan l-aħħar ġimgħat xarejn fejn qalu li fi żmien tliet snin f'Malta se jkun introdott ukoll. Minħa tiegħek forsi ċalli. F'Għawdex qegħdin naraw li forsi fi żmien 10 snin jkun qed jidħol ukoll. Forsi ma nkunx ħadni hawn meta tiġel. Imma hija xi ħaġa waħedna ma nistax nagħmlu l-vara. Taf inti bħala qed ngħidu li jista' forsi ma' żmien. Forsi jintroduċuwa l-MFA għalina, imma mill-limiti tagħna aħna, anzi nagħmlu żejjed bil-limiti li għandna aħna, ġifieri, u dejjem ngħidlek nirringrazzjaw l-MFA ta' dak kollu li tagħmel magħna. Ekku, it-taħriġ jiġifieri intom min-naħa tagħkom ir-referis għandkom x'taqsmu magħhom jew dak hija kompitu differenti. Dak huwa kompitu differenti u r-referis jieħdu ħsiebhom l-MFA, jiġifieri l-MFA jħallsulna anke affarijiet. Tkellimna dwar il-futbol, dwar anke l-footballers, però ma tkellimniex dwar is-supporters. Kif huma is-supporters għawċin, ġifieri tħossu illi s-support tal-għawċin illi jinżlu ġol-ground jissapportjaw it-tim tagħhom hija tjonqos jew għadu l-istess. Meta jkollok kompetizzjoni jkun hemm is-support. Issa dan xi wieħed mis-supporters naħseb jiżgarrawx. Hemmhekk rid nasal bil-mod il-mod. Tal-mod mill-ewwel. Kultant forsi jiġifieri. Imma orrajt forsi hemm xi ħadd forsi jkun qed jitkessaħ naqra. Imma minnaħħa l-oħra għaliex
jħobbu jissapportjaw l-klabb. Minajra mill-futbol mhux futbol. Eżattament, eżattament. Minajra għalina s-support ġifiri huwa player żejjed fil-ground. Palma qed ngħidu ġifieri f'kull klabb li jgonaw. Waħna fil-limiti tagħna ġifieri. Issa pereżempju aħna nagħmlu l-lik tal-First Division, il-lik tas-Second Division, in-knockout tal-First, il-GFA Cup, mbagħad nagħmlu Super Cup u jerġa' jkun hemm il-lik tal-Under 19 plus. Innakaw tal-Amber 19, jiġi organizzat dok kollu li jedna mill-UTFA. Iġifri, għalli aħna, s-sajħarsu lejna, għed kullħat fil-imkien, għed namlu l-iktar possibli. Il-massimu. L-nistaw namlu, fil-limiti taħna, dana, tittiftakar inti, raħal minn Malta. Iktar limitati bla dubju. Iġifri, dana raħal minn Malta, raħal għandu, per esempio, tim wieħed, għawnek għandek 14, għandek 8 tal-first. U sitta tas-second. Allura. U sintendi x'inna qorbu iktar l-aħħar tal-kampjonat, l-supporters dejjem jiżdiedu wkoll. Però s-supporta roh l-għadu tajjeb ħafna ġifieri, ma naqqax minnha. Ossa daħalli għal jkun hemm wieħed. U jkun hemm xi lob li jkunu iktar limitati minn oħrajn imma. Jien għalija m'għandu xi ħel il-support. Le jien anke fiż-żgħar nista' ngħid li s-support hemm ikun. Ġifieri nara l-biss li il-parents biss xemna jiġu jistaqsuni, jisma' dik il-logħba x'tħassir eżempju jkun il-maltemm. L-entużjażmu tagħhom. Inkunu nafu li pereżempju l-ground mhuwiex tajjeb għall-logħob dak in-nar mħabba rieħa. Il-parents jiġu jistaqsuk, smalx tħasret il-logħba t-tifel taf kif kien ċitat, jien kont ċitat iktar minnu li ġejja hawn għalhekk. Jiġri tibda tarahom hemmhekk, biċċa minnhom laqas ikunu jafu kemm hemm players ġew il-ground. Laqas jafu l-ballun hux tont jew kwadru. Però xorta waħda tara tal-entużjażm. U tarahom jissapportjaw illuliedhom min għalija is-support hemm għadu. Għax huma minnha ġarti support. Jaraw semna ħerem mentri aħna tittara saw. Eżatt, eżatt. Huma ma tjum xorta x'huma sem il-dik tagħhom hemm inti min jorganizza. Kull organizzazzjoni tittara l-biet. U trid baqti daqshekk. Il-futur tal-futbol għawċi, jiġifieri x'inhu l-futur x'qegħdin naraw u x'qed isir biex kif se jkun il-qadbitada l-futbol f'Għawdex. Forsi mill-ewwel min-naħa tiegħek min-naħa tal-GFA, forsi min-naħa tal-Youth ukoll sejfa. Dak aħna ngħidlek, aħna fil-clubs hemm l-standing committee. U mbagħad ikun hemm żewġ rappreżentanti li jidslu fil-komitat mal-GFA. Rappreżentanti jem u jiddiskutu fil-bidu xini kolla qabel il-Kunsill biex naraw x'jista' jsir. Imma mbagħad immorru fil-Kunsill u mbagħad li jiddiskutu u li jipproponu il-klabs jiġi diskuss u jekk ikun hemm bżonn ta' vot irid jittieħed. Imma ħafna minnhom jiġifieri dawn huma l-klabs. Ħafna li jiddeċiedu. Għax inti tmur hemm huma jekk għandek 14 il-klabb u li jivvutaw huma. Jiġifieri hux berba u biex bit-tlieta u biex bit-tnejn. Qed tgħid ħabba barranin. Kemm barranin u anke affarijiet oħrajn. Dak hemm l-standing committee u mbagħad immorru. Kif qed tantiġi bħal jkun jiġifieri se jinbidel xi ftit. Kieku ma ċaw nies, kieku jispiċċa l-futbol, jiġifieri. L-imħabba. Għax dan hija ngħidu, forsi għandhom raġun dak li jkun igerger. Imma x'im pereżempju le jiena nitlaq jiena nisfe. Imma terġa' tara ħames-sena ta' wara. Għax veru jħobbu. L-logħba ta' wara, probabbli. Għax veru jħobbu l-futbol. U nerġa' ngħid trid ringrazzjahom lil dawn volontieri u anke min bl-ispejjeż. Li jħonki forsi xaħta tal-frut, għalix minnajrum ma jistaj surxie. Minnaħa tal-Youth sefer. Minnaħa tal-Youth, maħna nimxu bazikament l-istess palma għal-President. Li nista' ngħid li aħna wkoll nippruvaw nimxu meta jidħlu l-Youth. Nippruvaw nimxu ħafna iktar pal-MFA, jiġifieri nippruvaw nimxu fuq il-limiti tagħhom. Jiġifieri jekk kienu huma qasmu l-lik under 15, under 17, jiġifieri alright, dis-sena qiegħed under 16 qabel ma kont hemm jiena, jiġifieri kienu rranġaw din ir-regola li dan il-lik isir under 16. Imma għandi pipelines, jiġifieri ħanippruvaw nerġgħu immexxu kollox fil-limiti tal-MFA. Min-naħa ta' Youth ukoll nippruvaw li kemm jista' jkun bħall-medna nerġgħu nqawmu l-futbol tan-nisa wkoll, jiġifieri fin-nursery set naraw ukoll girls li qegħdin jipprattikaw il-futbol minn ta' żgħira huwa r-reġistrati, jiġifieri kemm under 5s, kemm under 7s, kemm under 13s qed nara girls jilagħbu anke under 14s huma vera ftit, jiġifieri toddhom fuq idek waħda kemm hemm. Imma li tarahom jilagħbu ma' subien.
u li illum il-ġurnata jqasmulhom għax qabel kien dik ħaġa oħra. Dik gert qasmilix. Kien hemm dik il-mentalità li forsi mhix tajba daqs. U fl-under 13 under 14 ħajġu scouting minn Malta wkoll, jiġifieri jiena lili bħala segretarja jovviġenawni minn Malta, isma' hemm girls nistgħu niġu nagħmlu scouting tagħhom. Jiena verament nieħu pjaċir, jiġifieri għax barra s'issa qatt ma kellniex li kien hemm call-out għax tintendi t-tfal huma għadhom żgħar. Palma kellna fil-boys, fil-boys kellna l-call-ups tan-national team tal-under 15, ġifiri kellna tfal li huma mażulin li huma l-call-ups tal-under 15 u 17 li għalija dak huwa. Tieħu pjaċir bla ma trid, tara l-potenzjal ta' dawk it-tfal qed jirnexxu. Jiġifieri jiena dak huwa l-għan tiegħi, jiġifieri jiena fennista, fennista u li nista' nkompli nagħti. Għax huwa sport li bla ma trid ħobbu, jiġifieri anke iktar qudiem it-television. U li jagħtik ukoll ċertu element u ċertu sens ta' sodisfazzjoni. Jiena nixtieq li kelli dan l-opportunità jien meta kont żgħira jien. Għax illum il-ġurnata kemm naqbad ballul għadna mersi għandna. U l-importanti li tinbidel il-mentalità li jiġifieri jistgħu jilqabu sobien u bniet flimkien. Importanti ħafna dik. Sefora, ċali, grazzi ħafna li kontu magħna wasoltuna dan it-tarif verament interessanti dwar il-futbol Għawċi. Mill-qalb grazzi u nawguralkom il-koll aktar ħidma bris il-futbol Għawċi. F'ismi u f'isem il-GFA mbagħad titkellem anke s-segretar, nawguralilkom u grazzi u s-sena t-tajba lil kulħadd. Grazzi ħafna. Intant eżis semija se nieqfu għall-waqfa qasira xi niġu lura se nkomplu ngħaddu għall-aħħar parti tal-programm Għawdex jitkellem. Meħbalura eż is-semmija tal-RTK 103 nilqgħukom lura għall-aħħar parti tal-programm Għawdex jitkellem fejn magħna llum għal din l-aħħar parti għandna lill-artista Għawċi Ċalli Kamilleri. L-ewwel nett Ċalli grazzi ħafna illi aċċettajt l-istadina tagħna u ġejt hawnhekk. Grazzi inti u l-issemmija kollha. Ċall, mija kan kun qed nitkellmu mhux biss dwar l-arti tiegħek varja li inti għandek, però b'mod partikolari se nkunu qed nitkellmu dwar preseppju partikolari li inti għadek kemm ħdiemt riċentament propju għal dan il-miliet. Għadna ħerġim il-festi tal-miliet u anke tal-ewwel tas-sena u għalhekk huwa żgur xi ħaġa sabiħa li nitkellmu dwar il-preseppju tiegħek. Illi għandu speċjali dan il-preseppju huwa illi dan il-preseppju ġie magħżul bħala l-preseppju sabiex jiġi esibit b'mod permanenti nistgħu ngħidu hekk ġewwa l-Mużew ta' Museum of the Bible illi jinsab propju ġewwa Washington, ċall. Washington DC. Eżattament. Forsi tgħidilna ftit dwar din l-esperjenza u kif inti il-preseppju tiegħek intgħażel sabiex ikun il-preseppju fost żewġ preseppju oħrajn tajjeb illi ngħidu illi se jkun qed jiġi esibit b'mod permanenti ġewwa dan il-Mużew. Jalla, għu ma kienx għan jħusem, ma għidħan għaddej biex xoll normali tijaj. U bakkina minn ħagġiġni biex nħusem din il-kompetizjoni. U bat applikajt. U tħalta li għaj ġifiri. Ġifiri, kienet kompetizjoni lokali? Kompetizjoni lokali, ma malta għawdex ġifiri. Kienet ħagġet mill-kultura. U kienet, u kienem ġifiri, rridu jmorru tlet presepi. Ma kienx numru eżattament kemm kien hemm. Naf li rrid jintażel. Mhux pereżempju kull min ħasem ħajitla u mbagħad jintażel hemm, jiġri jintażlu minn hawn u mbagħad min jintażel jitla. U mbagħad bdejt minnu fih il-ħidma tiegħek. Eħe, u jien ma bdejx mal-ewwel għax iċ-ċertu affarijiet li rrid nagħmilhom x'jien pereżempju. Meta naħdem xi ħaġa, ma nkunx irid jekk inti tara dar preseppju tiegħi, pereżempju, mill-ġnub ta' jnejk, pereżempju, ma tkunx tara preseppju oħra. Dik iddejjaqni ħafna. Pereżempju jien qed nifoka fuq xi ħaġa nara xi ħaġa quddiemi. Issa hemm affarijiet oħra x'inhu idini telfuni li qed nara, pereżempju għandi daw ta' preseppju ieħor qed narah mill-ġemm ta' jnejja, pereżempju. Mill-ġnub. Allura x'tagħmel imbagħad? Rrid indawru kollu kemm hu portiera, biex inti li tara m'hemm xejn xi telfek, dik hija number one. Jiġifieri il-preseppju tiegħek dan li hemm MSB ġew Washington. Eh, però hemmhekk kellna nagħmlu kompromess bejni u d-dirtur hemmhekk jiġifieri li rrid inneħħija. Però ma nneħħiex għal kollox. Ħallejt żewġ partijiet ħallejthom hemm xorta waħda. Forse tiddiskrivi l-naftit, il-preseppju kif huwa, li xtajab il-li? Il-preseppju huwa interactive,
Pala presepju, jifimix presepju, jisik xħataq battita ħanara presepju, għamot differenti. U ijet, inti l-irwolti jak fil-presepju, u inti wieħed mill-raja tad-dera. Tad-dera tal-Anġlu. Inti tħossok prezenti. Eħe, fil-fatt għamilt li l-nifsi, izjet fizmin bħuħitu iħur bejn 18 snin oħra. Xemmek mux ħat mur. Pala pastori. Pala pastori, ma jella ħan il-qannis. Iġviri il-pastori tamilom inti u kol? Ej, viva, mil-bidu salaħanka l-accessorji, per eżempju, daħla fret li t-podġi ġafieħ. Kollo ġenti. Ejba, ġarar, kelli. El-ġarar u kol. Ejba, għammek għalna u kol challenge oħra li pal tskuk, per eżempju, biex tamil xad ba waffretek. Jekk it-tsoq t-tejdilom per eżempju mill-li ma siġraħattu ħabba dwana tal-Amerika. Mbagħad iddeċidejt naħdem kollox fiber. Jiġifieri anke tskuk huma. Ejwa kellix fiber. L-lajs biċċa xalħat. Il-presepju tiegħek huwa mill-fiber magħmul. Mixed media nieħeb nuża ħafna materjal mhix materjal wieħed jiġifieri. Għandek injam ħadit fih ġafieħ, karta pesta. Tafal, mix media, drap, plastik. Materjali kolla biex. Għazal, jem per eżempju nafrit oġġett, issa, naħseb kif ħajsir, all right, u bat niddeċidi x-materjal l-aħjar li namlu, mhux bil-fors namlu tafal per eżempju. Però l-binja karta pesta. Il-binja karta pesta bħala blat huwa karta pesta jiġifieri. U bħala presepju huwa l-presepju tradizzjonali Malti, kif inhu? Huwa qiegħed il-ħin ta' twelit. Bibliku però bħala ambjentazzjoni. U l-ħin ta' twelit fil-fatt qiegħed kif kienet ngħidilkom qiegħed għandek QR code l-ewwel u tiskanjah u mbagħad ikellek l-introduction. Jena hekk saq tal-portiera wkoll ġifieri biex inti għadek ma rajt xejn mill-presepju. U jikellek il-QR code u din taqraw jgħidlek l-introduction qabel, jiġri jgħidlek x'ħadd tkun waqt li tara l-presepju qabel l-wort jekk x'ha jkun għal għorin baxx tiftaħ il-presepju, ikellem jien nilqek fuq ġewwa u ngħidlek speċi naħseb li hawn wasalna. Isma t-tarbija x speċi tinsiktek. Fimt jiġri jisik wasalt issa jien wasalt qablek. Mid-dera. Allura mbagħad ngħidlek ma nista' għandi bżonn l-għajnuna tiegħek, iftaħ il-bieb. Bil-mod. U aħna mdurri li ma m'għandniex immissu il-preżempju. Eżattament. Kullu mkien issibduna attaċċ u affarijiet, però dan hija dan trid tmissu. Allura trid tiftaħ il-bieb. Preżempju, x'iġifieri titmissu x'għal ġifieri tiftaħ bieb. Trid tiftaħ il-bieb. Ej, bieb, trid tiftħu inti. U x'in tiftħu inti kien hemm il-mara fuq ġewwa sitilar tagħmel għalik. Pastur ġifieri. Ej, pastur oħra mara, ejwa jda taħsel il-ċraret u hekk tal-Madonna ta' wara ħlas, ittaħsilhom u ndi speċi ftaħt il-bieb fuqha. L-ewwel ħaġa ħsatta. U għamlet għalik. U għamlet għalik speċi ġġed tagħmilha u għandek mhux post, oħja. Mhux ħataqbad ċatt jidħol fuq u ħalla rrid għad-dor, inti kulħadd l-istess reaction ħadd għamel. Fim? Imbagħad wara dik il-mara, wara d-dar. Imbagħad wara dik il-mara jisma' Ħasan Giuseppe. L-għajl. U jgħidha l speċjali x-ida taħjat ma dan ma min t-tkallem speċi. U mbagħad jaqbis l-istess rajt ta' barra, ma jgħidha l-zomm il-bib miftuħ, ħan kallem ma jien. Allura inti jgħed bejn, dialogu bejn zax minn nies. Tittibqa' zomm il-bib miftuħ sa kuma jitkallmu bejnietom huma. U jgħidha l-ġrajja kollha x'ġara. Kif kienet is-sitwazzjoni li ġara qabel tad-dera tal-għax għal l-Anġlu. U l-presepju huwa tont, ġifieri. Huwa tont, iva ddurmija. Ġifieri, u kemm qed ngħidu li hu kbir, ġifieri bewwa. 5 feet, 5 piedi. 5 piedi. Mhux kbir lanqas, però inti qed qrib ħafna ta' li qed jiġri. Ta' dak li qed jiġri. U m'għandik xejn xi telfek. Inti parti mill-pretepju. Azzat, azzatament. Umbat wara li umma jitħattu bejnietem, San Giuseppe jgħidilem ma najdilem jitħlu. Sawa, u xinja, titħol umbat, jgħidik instructions kif għandik titħol ġewwa, jġifieri tal il-bib, umbat, tgħidik padur minn fejn il-ħmar, xinta għandek ma taf xejn kif saddur ġa fija. Allora mbagħad għandek portiera oħra, tiftaħha u jsir tħall ġa section ġa l-grotta mbagħad ġewwa. U tibqa' ddur fil-fatt kif ħdimtu għandek il-Madonna San Giuseppe m'intix ħatarhom mal-ewwel, tibqa' ddur id-dur sal-aħħar. Fil-fatt San Giuseppe jgħidlek iqpa' dur, iqpa' ġej, iqpa' tħall diħel ġewwa.
U bax inti tħol ġew għandek għandek jista l-baqra li barra ma kellix. Fimti jaqleb anka sistema ta' fim. Ta' sound, ġifiri. Il-sound huwa part importanti. Aha, u jien kelli xtaqtu kull il-portiera. Għammek ma stajx namela xaqlu l-ħabba u l-ċer u għak ma kienx tassessi. Ej, kien il-portiera ma t-mismar, għax il-xorta kien flexibil, daħli kun jista' jiftaħi dej jgħu għax ma u ma riduwa ma trifit. Għax t-tpidi hija l-linja għanti għall-imħad għaf t-tpidi hija meter. Għabba u l-ċer għas t-tpidi. U jgħam t-tazax bidu mnus biex maħux ħafna u sa għalix n-nippakja. Nippakja kollox. Eżattament, għal-li traveling, traveling, kif kif. Ejwa, u bat ju għandik s-sajn, għandik u fuq, u bat għandik s-saf joħroċ jisu slice, s-tpal tal-pizza jislajja fuq, u tiħil-portira kienet ma bar, ma naħata fuq tijaw. Kem ħad l-egżmin ċal biex tamlu dal-presepju? Ħad li jisu xarajn. Ġibri, għastan tħad l-ek? Pero xarajn fuq u bis. Full time. Full time, miwa fuq u bis. Full time, miġvi norqot miaw, miaw. Blajnu na tal-mara tijaj u koll, finnu l-istef mader u koll mara, għenni u koll. Lajnuna tal-familja importanti. Lajnuna. Iġifiri, issa ċal dan il-presepju li fih interessanti u l-fat li daħħa jibqa ġodol mużew, ġo Washington D.C. Pero mbagħad wara li għad il-miniet f'Jannar u ma jnaħuħ minn hemm. Mbagħad jerġgħu jqiduh għax huma hemmhekk jibdlu. Għax ifhim jekk tagħmel mużew tħalli dejjem l-istess affarijiet, dak li mmur darba mhux ħajja mmur darbtejn. Però se ngħaddiħla ġifier sinta wara fil-miliet dal-presepju ħajibqa' armat hemmhekk, ħajibqa' jiġi armat. Suppost jerġgħu jagħmluh hekk għalu ma jiġifieri anke meta kellna l-opening pereżempju, Jeff Kloa għal għaġbu ħafna jiġifieri u għal semma dik il-biċċa li jien hija hemm. Alessa, meta jarġa jiġi naraw bħala pastura. Bħala pastura. Jiġifieri dan qegħdin ngħidu kull min imur Washington u jkun irid imur dan il-mużew fi żmien il-miliet, ħana naraw il-presepju għal-presepju faċali. Jiġifieri. Tiegħu ta' tnejn oħra. Ekku, kien hemm tnejn oħra ġifieri. Eżatt, tal-aqda ta' insielem. Jiġifieri presepju ieħor. Diorama però mhux presepju kien bħala diorama u Jesmond Mikallef. Il-pasturu wkoll u l-presepju wkoll. Jiġifieri. Tiegħu wkoll, jiġifieri din tliet presepji Maltin qegħdin ġo dan ġo Washington. U anke bħala daw l-importanti. Bħala daw li kelli fil-presepju fil-grotta biss, permin kull ma kelli żewġ toroġġ u żewġ imsiba. Biss. U kelli daw l-abjad fuq il-bambin. Daw biss, jiġifieri m'hemmx dik il-kwantità ta' dawl ħafna. Mbagħad li għamilt dawl jibbawnsja, mhux id-dawl dirett fuq il-presepju, jibbawnsja l-barra mill-presepju, jaħbad u mbagħad jidħol x'ħsieb ikun hemm. Ekk kont ħan saqsik, jiġifieri inti qabel għamil dal-presepju, il-ħsieb tiegħu kollox, ċertament ma baċ dejt tibni mbagħad tgħid ħanżitek, kellek viżjoni minn qabel. Tippjana d-daw, tippjana kollox, jiġifieri anke d-daw tal-qamar pereżempju, ħafna qamar jagħmluh blu. Id-daw tiegħu huwa abjad. Fir-realtà. Dik naħseb waħda mill-aktar affarijiet li tolqotni fik ċar li inti timita r-realizmu nistgħu ngħidu hekk. Ejju, tkun reali kemm jista' jkun. Għandi anke pereżempju, tgħidha semmi jekk premju il-ħmix tal-baqra. Għax hemm baqra kienet hemm ġalor sewwa. Allura dejna xi ħmix tagħmel f'xi ħin. Kont qatt li eżattament illi hemm ir-rieħ litteralment. Hemm rieħa, ejju, dika waħda mill-iżjiet li għalhekk xtaqt il-portiera. Jgħidilna fi dwar dan. Bir-rieħ il-portiera tibqa' maqbuda u żomm iżjed. Ġifieri x'rieħa jgħidin? Ew il-tip tal-ġurbina l-għamilt jiġifieri ġa fih, fimt. Ngħaddija minn trid. U tħalli ċerturija qisha tiffirmenta ej. U x'inti tħol fan dal-presepju u tħossi. Eħe tħiex tiqisha dik ir-rieħa ta' qisu or li hemm puġġut l-annimu l-ġa fih. Interessanti. Ġifieri dan m'aħniex li naraw il-presepju normali li mmur naraw forsi. Le le ġas il-presepju. Naħseb ħanarġa. Għanamlu wieħed għala, għax? Nixtieq li kelli wieħed. Nixtieq li jibqa' ġewwa. Però minn flokton ħanamlu kwatru. U ġbirdan inti qed tagħmel illum nafu s-sound huwa importanti, d-dawl huwa importanti.
Imminti daħal naħseb xi ħaġa li jien ftit li xejn jew kważi xejn. Mhux monol waffajet. Jien naqla' waħdu. Ejju, jien naqla' waħdu. Mhux ħajissakkar. Ewwel Sokrati jew hija miftuħa ħinkellu xi kara toqgħod tiftaħ u tara ħajk hemm iżih ħsara lura miftuħ dejjem u inti tibbotta x'inti jarġa' lura. Pereżempju x'in kun iddur mbagħad hemmhekk għandek l-libsa ta' taħt tal-Madonna mdendla qiegħda tqattar. U tqattar u hemm it-taqtir fl-art, hemm iċ-ċaruta l-oħra li weldet fuqha qiegħda tqattar uħiel. Jiġifieri dan fih l-ilma wkoll jiġifieri. L-imma l-ilma huwa ħġieġa jiġifieri bit-treatment biex tiġi sa ilma, fim. U anke il-persun il-mara li da taħsel ma kienx preparata, allura diġà issa olla żgħira mhux kbira, jisu banju tal-fuħħar biex niftehmu, mhux kbira, allura waqt li taħsel dejjem ittajjar l-ilma. Anke ja xena. Allura tista' timmaġina x'in tasal hemm. Jekk taħseb ftit tittajja b'wieħed ieħor mela kemm ilha taħseb biex ħess li dawn din il-mara, allura tista' tikkalkula pereżempju kemm wasalt ħin wara li twelid ta' Ġesu. Tremend xejn oriġinali, bil-laqqas qatti marġinali tajjena. U inti semmejt li dom ċarejn, ix-xarin jinkludu l-ħsieb ukoll għax dan biex tagħmel il-ħsieb. Għax jien naħseb il-ħsieb joħodlok aktar ħin minn dak li timplementa. Ċertament fi ħafna. U semmejt li għandek il-ħsieb li tagħmel xi ħaġa simili biex jistgħu għalik. Tempju Maltin ma raħħat. Live qudiemu. Għax aħna kienna armajnieh niftaħar is-sib u l-ħadd, it-tnejn jaraħ il-ġudges, it-tlieta nżarmaw. Issa min iżar ma ħaddar. U minn iżar maħa biex taħseb għal-kaxxa għal-ġal-kontejner. U inti ħsib. Ta' Settembru fil-Vittorja bejn neħġa l-kontejner. Ma kienemx żmien li jaraħ nies. Inutni ngħid. Jekk jaraħ nies xi ħaġa xi ħaġa sabiħa. Tajjeb illi ngħidu wkoll ċall li inti apparti dan il-preseppju inti magħruf illum il-ġurnata għall-pasturi tal-miliet ġifieri u anke għall-statwi oħrajn. X'inhu diversi xogħlijiet li inti għamilt marbuta ma' dan iż-żmien tal-miliet, forsi xi preseppju oħrajn. Tal-miliet nagħmel xogħol għax nagħmel pereżempju anke in-nies privat preseppju lin-nies. Illum tajt ftit fil-preseppju għandis għax tieħu ħafna ħin fil-preseppju u ta' żmien l-aħħar għamilt disser għamilt wieħed ukoll. Mort nagħmlu għand il-klijent stess. Naħdmu iju, għax hekk xejn xejn, jenuni huma. U jkun jafu il-ħin xintiħu. Kienem aktar apprezzament. Huma stess ħajnuni fih. U ħafna drabi dan x'int mur għandi n-nies tagħmel u taħdem ikun ta' karta pesta jew skont differenti. Karta pesta. U għandek ukoll stil partikolari fil-pasturi li taħdem, jiġifieri dak l-istil il-ġifieri magħruf ħafna għall-penniġġi li reali li l-libsu, l-libsu drab drab. Ġifieri tlibsu drab u mbagħad tagħmel fuq jiġifieri. Mbagħad bil-kolor u l-vernix. Il-vernix importanti, ġieli jixrob ħafna vernix ċertu drab minn ieħor. Però għalkemm ikun imlibbes xorta waħda jkun drab saħħtu, ġifieri ma jiċċaqlaqx, ma jitħarriqx. Le, ma jitħarriqx, anzi jiġi b'saħħtu ħafna. Jiġi ħafna. Minħabba l-vernix. Vernix u l-kollha kellix imbagħad jaqgħet ma xogħol xejn. Li għandu però l-pastur minn ġewwa jew statwa jgħid trid mhux problema x'hemm jien li naħdem ta' 16-il pulzier. Però naħdem mbagħad kemm annimali għalihom. Kellix, li hemm bżonn jinħadem kollox sewwa. Jinħadem full nude il-pastur xorta. Kemm mara u kemm raġel. Il-korp ġewwa. Il-korp iwa mara fija s-sider jekk full detail bil-partijiet tagħhom kollox. Jerġa'. U mbagħad jitlibbes bil-ħerqa pereżempju. Xorta waħda? Ejwa x'jekk pereżempju ħajkellu l-libsa qasira daqsxa l-isfel mill-irkub teħ, pereżempju, ir-raj, pereżempju jew San Giuseppe. Kun tidher xorta waħda. Ħajjider, u allura inti tittamlu l-ħarqa minn taħt. Il-qalt sitta taħt biex niftiħ. Jiġifieri fih ħafna. Kif naħdimhom jien jien naħdem. Ħafna dettall. Jiġifieri għax l-ak semmejt il-preseppju, semm il-pastur li qed tagħmel. Fihom ħafna dettall dan l-affarijiet, jiġifieri ħafna drabi l-ħsieb ta' warajhom ukoll, jiġifieri. U inti apparti affarijiet tal-miliet ma' preseppju hekk. Ta' għamil affarijiet oħra li. Ta' ġurma kbira, u namil anka pittur 3D.
l-karta festa u koll jiġifieri. U tal-ġimgħa l-kbira sa qegħdin għadna ftit il-bogħod għadna għadna dis-sena dis-sena taqrib, ekku, ekku. Xi ħaġa li naħseb illi anke tolqot il-ħafna nies u li inti magħruf għalija wkoll huwa l-fatt li anke fil-maġġor parti tal-pasturi ta' statwi li inti tagħmel timma ta' l-nies, ġvillu ċuħ ta' n-nies. Kinkum l-muza ta' jibiwa. Pero rajt diversi xoħli jibijek. Nittu kun kwiet, mita' naħdem ċertu xoħli, kum bat, nittu kun iżjed relax, ma' kik għalli daqxajn, rritnum mullu dak l-affer ta' kum waqqafu. Għax ma' kux nissan u konċentra daqsak, ma' kellix moħ, propjament. Pero ba' kinkum kwiet, mbata' u rajt naħdem, ġviri. Ġviri, inti t-tipprova dejjem. Tipprova timita għax ħafna drabi jekk ħadd il-pasturi kienu nies ukoll. Ejju. Ekku. Ma pereżempju issa issa ħa naħdem il- x'ismu. San Joseph. Jaw. Lilek stess jiġifieri. Il-furja tal-ġimgħa l-kbira. Furja tal-ġimgħa l-kbira. Jekk daqsxejn irrabjat jiġifieri. Fejn dik għaw għal tal-im sal-fitra għatna, jiġifieri għall-laqta ta' għawdex tal-ġimgħa l-kbira. Għandi wkoll ħajkelli bir joħra għala xejn l-isla. Marbuta mal ġimgħa l-kbira. Marbuta daqsxejn mhux ħażin kbir. Jiġifieri qegħdin semmu l-ġimgħa l-kbira issa, jiġifieri inti tagħmel statwi tal-ġimgħa l-kbira, jiġifieri jkunu. Però ta' 16-il pulzier. Mhux ngħidu sa mhux life size jew 16 inch li. U dejjem dak is-size tagħmel inti. Ejju, dak is-size, dak is-size, għax imbagħad noqgħod daqqa kbir għażajka ma tinġabarx jiġifieri. Nirringrazzjaw, nirringrazzja ħafna tal-li sibt il-ħin u għattilna ftit dwar il-presepju ċertament, il-presepju wieħed forsi min ikun Washington u jkun l-emmek u jmur jaraħ, specialment fizmin il-miliet. Ovvarment ħakk proset ċalli l-ek fuq għaranka l-tnejn l-oħrajn, il-żewġ presepju l-oħrajn, li jem esabiti f'din il-werja li x-flaqqar mill-axar. Intom edin tamlu unur li jenna l-Maltin u lawċin kwa l-ħġveri emmek verament proset u grazzi minn qalb. Aħna nirringrazzjaw kemm l-semmija kolla tal-semmajtuna l-lum għal dan l-program kif ukoll l-mistiedna tagħna. Iż-żewġ mistiedna li kellna qabel li fejn tkellimna dwar il-futbol u kif ukoll lilek ċalli tal-li ġejt hawnhekk. Aħna l-appuntament tagħna ikun il-ġimgħa d-dieħla l-program ieħor ta' għawdex jitkellem nirringrazzjaw lil-Pol. Kif ukoll l-parroċċa tan-Nadur li ġimgħa wara ġimgħa nagħmlu l-programm tagħna minn hawnhekk. Intant grazzi ħafna li kontu magħna eżi semmija, aħna nħeġġukom sabiex tibqgħu dejjem isseguna f'dan il-programm għawdex jitkellem fejn flimkien nibqgħu niddiskutu aktar u aktar temi u aspetti illi dejjem jolqtu lil-gżira tagħna, lil-gżira ta' għawdex. Intant grazzi ħafna li kontu magħna u nsellmulkom.